Statistika tal-Istitut Ewropew għall-Ugwaljanza bejn is-sessi għal darb'oħra wriet li n-numru ta' irġiel għadu jiddomina fuq is-sess femminili f'kull parlament madwar l-Ewropa. Fl-2019 il-politikanti irġiel fil-kmamar tar-rappreżentanti Ewropej ammontaw għal madwar 68% filwaqt li l-politikanti nisa kellhom rappreżentanza tanqas minn nofs tal-irġiel madwar 32%. L-istatistika turi li l-parlamenti fil-Belġju, Spanja, Portugal, Finlandja u l-Isvezja għandhom rappreżentanza ekwa taż-żewġ sessi, filwaqt li f'Malta, Kroazja, Ċipru u l-Ungerija hemm rappreżentanza ta' anqas minn 5 nisa. Ħareġ kif l-ogħla rwolijiet fil-partiti politiċi wkoll għadhom dominanti mill-irġiel. Infatti sa Novembru tal-2019 kienu biss madwar 17% tan-nisa li kellhom it-tmum tal-aqwa partiti politiċi f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Id-doppju ta' dan il-persentaġġ huma nisa li jokkupaw il-karika ta' deputati mexxejja tal-partiti. Sa senilu il-Belġju, id-Danimarka, il-Ġermanja u l-Awstrija biss kellhom jew qatt għandhom Prim Ministru mara. Kull kabinett tal-pajjiżi Ewropej kienu wkoll dominanti mill-irġiel hekk kif in-nisa kellhom rappreżentanza ta' madwar 30%. L-istatistika tinnota li l-liġi tal-kwota sabiex tiżdied ir-rappreżentanza tal-mara fil-Parlament kienet ta' suċċess fi 11 membru stat hekk kif dawn il-pajjiżi raw aktar nisa jiġu eletti. Min-naħa l-oħra l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Mejju li għadda għal darb'oħra in-nisa kienu jgħoddu għal iżjed minn 40% b'aktar minn 300 mara qed tokkupa siġġu fil-Parlament Ewropew. Iċ-Ċipriotti biss m'għandhomx rappreżentanza femminili fil-Parlament Ewropew, filwaqt li Malta għandha 3 nisa minn 6 siġġijiet. L-istatistika wriet li għall-ewwel darba wkoll il-Kummissjoni Ewropea għandha numru sabiħ ta' nisa fosthom il-Kummissarju Ewropew Maltija Helena Dalli. Il-Kummissjoni hija mmexxija wkoll għall-ewwel darba minn mara Ursula von der Leyen.